Is-saħħa bil-flus għamilha l-Labor. Għaliex meta ma jtikx il-mediċina li għandek bżonn jibgħatek tixtriha jfisser għamel ilek bil-flus is-saħħa. Meta inti ma tinqedix l-isptar Mater Dei jew l-isptar ta' Għawdex u jkollok mur privat, allura hemmhekk għamel ilek bil-flus. Għax int kellek is-servizz tiegħek mediku tmur tieħdu fil-privat. Meta inti ikun hemm il-mediċini out of stock, u mhux il-mediċini biss, anki kultant ċertu għodot li jkollhom bżonn, ikollhom imorru jixtru. Għax għalunna n-nies faxex u ċerti affarijiet oħrajn ikollhom imorru jixtruhom għax jidhrom isma' m'għandniex ta' ħodu paċenzja marru jixtru. Dik hija mod ieħor kif tagħmel is-saħħa bil-flus. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu l-ħadd fil-programm Analiżi fuq Net Television meta kien qed jitkellem fuq is-settur tas-saħħa f'pajjiżna li spiċċar kubteh. Bernard Grech qal kif il-gvernijiet Laburista kull ma għamlu huwa li berbqu mal-400 miljun euro sabiex tawhom lil Vital Stewards bla ebda investiment għal saħħet il-poplu Maltu Għawxi. Illum reġa' qed jiddefendi l-barranin biex l-400 miljun iżommuhom huma u dawk li qasmu l-flus magħhom inkluż iva dawk li billu subajhom biex ma jiġux lura għand il-poplu Malti Għawxi. Għal darb'oħra Roberta Bela se jkun imniżżel fl-istorja bħala l-persuna u wieħed mill-persuni li flok fittex l-interessi tal-poplu, fittex l-interessi tal-kuntratturi barranin. Dwar l-Isptar Monte Carmeli, Bernard Grech fakkar kif pajjiżna baqa' mingħajr investiment tas-saħħa mentali f'pajjiżna. Chris Fern daħal fil-kabinett. Issa ħajoħroġ mill-kabinett baqa' jwieqed l-isptar mentali ġdid fost affarijiet oħrajn li wieqed ma wettaqx u se jkun il-Ministru tas-Saħħa li parla ħafna u ma wettaqx l-isptar mentali ġdid. Quddiem in-nuqqasijiet tal-Gvern Laburista taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela, Bernard Grech fakkar kif huwa biss il-poplu Malti Għawxi li qed ibati minn dan kollu. Huwa l-Partit Nazzjonalista li għandu l-viżjoni. Meta jisaqsuna imma x'in il-viżjoni tagħkom, qed intuwilkom il-viżjoni tagħna u taraw ftit tal-ġimgħat wara lill-Labor l-ewwel jikkritikana u mbagħad jipprova iwettaqa' ma jfisser ċar li huwa l-Partit Nazzjonalista li għandu s-soluzzjonijiet u l-Partit Nazzjonalista li għandu l-viżjoni għal dan il-pajjiż. U flimkien magħkom se nkunu qegħdin inwettquha. Bernard Grech jgħid li dan huwa gvern tal-U-turns biss għax ma jħares l-interessi tal-poplu. Issa, ġifi kliemi. Qalu illi se jkunu qegħdin jaraw illi l-carers ikollhom il-Malti Basiku. Mela qegħdin taraw. Il-Labor jiżbalja, il-Labor jonfoq il-flus, aħna nuru direzzjoni. U x'jispiċċa jagħmel il-Labor, jagħmel il-U-turns biex jipprova jwettaq dak illi fil-fatt inkunu qedna aħna. Il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-pjaga tal-ħajja fejn qal li kull ma qed naraw huwa lil Bela li mhu jagħmel xejn. Roberta Bela li qisu kważi ma jridx jindirizza l-problemi tagħkom. U jien ngħid imma għaliex ma tridx tindirizza l-problemi tan-nies. L-ewwel ħaġa għaliex mhuwiex jirrikonoxxihom. Jekk ma tirrikonoxxihiex problema ma tistax tibda biex tindirizza. U allura again huwa l-Partit Nazzjonalista li tajna numru ta' soluzzjonijiet. Il-Partit Nazzjonalista ilu jappella biex isir modell ekonomiku ġdid, ikollna fond ta' 40 miljun euro fajnuna l-importaturi u żieda tal-ħajja ma tkunx intaxxata. Iżda qudiem dan kollu, il-Gvern ta' Roberta Bela jibqa' jagħti l-ġenb lil Maltin u l-Għawxin.